Raġel Malti ta' madwar 33 sena mill-Kappara safa ferud gravi u jinsab f'qagħda kritika wara li ntlaqat btir tarma tan-nar fi Tripli il-Libja. Fi stqarrija l-Gvern Malti qal li għadu mhux f'pożizzjoni li jivverifika l-fatti b'mod indipendenti u għadhom għaddejjin aktar aċċertamenti. Għaldaqstant għadu mhux magħruf x'wassal għal dan il-każ, però jidher li raġel intlaqat btir f'rasu li daħal minn naħa t'isfel minn il-vittma. L-operazzjoni biex il-Malti jinġib lura pajjiżna bdiet wara telefonata ta' membru tal-familja tal-vittma. U ċempel u informa bil-possibilità li l-Malti seta' ġralu xi ħaġa u jinsab fi sptar fi Tripli. Minnu fih il-Gvern Malti beda bil-kuntatti biex dan jinġib Malta għall-kura. Fil-fatt ir-raġel twassal Malta fil-lejl ta' bejn l-Erbgħa u l-Ħamis permezz ta' Air Ambulance mill-Medavja. Il-Malti kien Tripli fuq xogħol minkejja l-avviż tal-Gvern Malti biex ħadd ma jmur il-Libja. F'kummenti lil mezzi tax-xandir il-Prim Ministru Joseph Muscat tenna l-messaġġ biex Maltin fil-Libja jerġgħu lura pajjiżna. Miqiegħed hemmhekk huwa qed hemmhekk kontra l-parir tal-Gvern Malti li aħna qegħdin ngħidu li mhux sejf li wieħed jivvjaġġa lejn il-Libja bħalissa mhux sejf li wieħed joqgħod il-Libja bħalissa. Ġifieri jekk xejn iktar insaħħu ma nistgħux insaħħu iktar għax huwa l-ogħla livell ta' warning li nistgħu nagħtu biex ma jkunx hemm ivvjaġġar u ma jkunx hemm persuni Maltin fil-Libja, anzi biex il-Malti li hemm fil-Libja jirritornaw lura irrispettivament minn x'seta' wassal għal dan il-każ li għandna f'idejna bħalissa.